Pensjonanti jew pensjonanta li għandha pensjoni ta' 450 euro fix-xahar bagħtet ittra lil Net News tikkonferma dak li ilu jgħid il-Partit Nazzjonalista li l-Gvern qed jixxaħħaħ mal-morda u l-anzjani intitolati għal mediċini billi jagħtihom mediċini inferjuri. Fl-ittra mibgħuta b'mod anonimu l-pensjonanti u pensjonanta tispjega li l-Gvern qed jagħti pilloli tal-pressjoni inferjuri f'borża u mingħajr ebda direzzjonijiet jew istruzzjonijiet dwar side effects. Todlok il-pilloli u daqshekk tajt l-ittra. L-ittra tkompli li minkejja li l-pensjoni l din il-persuna qed tieħu fost l-aktar baxxi ta' 450 euro fix-xahar, din qed tixtri il-pilloli tad-ditta Diovan. Dawn il-pilloli jiswew kważi 25 euro u għaldaqstant jekk wieħed ikollu bżonn jixtri dawn il-pilloli kull ġimgħa, din il-persuna jkollha tonfoq bejn 100 u 125 euro kull xahar, jiġifieri kważi kwart tal-pensjoni kollha. Għar minn hekk l-ittra tkompli li matul l-Amministrazzjoni Nazzjonalista il-persuni intitolati kienu jingħataw propju il-pilloli tad-ditta Diovan u dak iż-żmien kienu jiswew 28 euro, aktar minn 3 euro fuq kull kaxxa. Iżda minkejja li l-pilloli roħsu, il-Gvern xorta waħda jkompli jixxaħħaħ mal-morda u l-pensjonanti billi jqassam pilloli inferjuri. Taħt dan il-Gvern, in-nies speċjalment il-pensjonanti tagħna m'għadhomx jistaqsu x'ħajoħdilna. Dan il-Gvern mhux ifejjaqna jrid imma jeqridna. Minu makus iżjed minni ikollu jibla li tieħi il-Gvern, it-temm l-ittra.